era. Frosinone xejn Inter 5. L-lum nissa neħdilkom ħafna ħin l-aħwa biex najtu kol tijaj fuq dak kollu li ġara ġewwa l-istadio Benito Stirpe, speċjalment fit-tieni taqsima, ħafna affarijiet pożittivi, u nibdew bil-mod il-mod. Formazzjoni fejn jiena personali qbilt magħha iżjed turnover, iżjed players li ingħataw iċ-ċans jesprimu ruħhom illum u nista' ngħid sodisfat ħafna bil-scorers kollha illi kellna illum. Gert fejnek nispera li qed tismani. Ħafna punti nerġa' ngħid pożittivi. Kurja reġa' Frattesi, Sommer ġab sejf. Assist ta' Frattesi, u mbagħad skurjaw Arnautovic. Rajna l-ewwel gol fis-Serje A ta' Buchanan, il-Kanadis li kellu hija tajba. Ir-ritorn tal-gol ta' Lautaro u t-tikus li jagħmel iċ-ċinkwina. Voldiri fil-fema tiegħi kellu fejn skurjaw il-Frosinone, speċjalment fl-ewwel taqsima, imma Sommer puntwalment qalilhom le. U mbagħad naħseb li nistgħu jieħdu ħadna over aħna fit-tieni taqsima fejn prattikament ukoll ħarġet id-differenza bejn min rebaħ il-kampjonat u min bħal dawn in-nies għadu qed jiġġieled għal ħajtu fis-Serje A. Jiena personali naħseb li laqtuha. Fl-aħħar mill-aħħar, l-Udinese naħseb li taqla l-Frosinone. Jien personali. Imma issa naraw ukoll se jissuċċiedi fil-logħbet li jmiss. Il-logħba li jmiss għall-Inter li ħatkun kontra Lazio, logħba li fiha ħanirċievu t-tazza, il-post match-analysis ta' il-logħba joħroġ l-għada 2 għaliex għal kuntlarju ta' diversi logħbiet dis-sena l-intenzjoni tiegħi li nkun fl-Inter Club Malta niċċelebra u nara t-tazza tiġi mogħtija lilna fil-palazz tagħna. M'hemmx iżjed xi nżid ħanejdlek fuq din il-logħba, wirja tajba ħafna u nkomplu iċ-ċelebrazzjonijiet tagħna għat-tenistilla fil-logħbet li jmiss. Infakkarkom illi dan il-video minn hawn u ftit ieħor ukoll ser ikun disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna. Fatt ukoll Brady qed jgħidilna ħalli li messaġġ Brady hawnhekk qed jgħidilna enjoy Antonello, jiġri għaddi dan ix-xahar ukoll fil-każ tiegħek nifrek Brady staġun diżastruż. Ħalli naħsbu għall-istaġun li ġej, however not in my case għaliex l-istaġun li ġej issa nibdew naraw bil-mod għalih. Aħna għalissa il-ħsieb tagħna huwa illi inkomplu dawn iċ-ċelebrazzjonijiet għal ftit ieħor, ovvjament il-qofol tagħhom issa jkunu nhar il-ħadd li ġej kontra Lazio, biss ukoll se jkun hemm iżjed ċelebrazzjonijiet privati wkoll u qed nistennew ukoll id-data tal-festa. Nimmaġina li anki se jkun hemm okkażjonijiet biex inkomplu nfakru din it-tenistilla almenu sakemm tibda l-pressa ta' Euro 2024. Kont qed ngħidilkom illi minn hawn ftit oħra dan il-video se jkun disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna, daqstant tinsewx titlu hemm tagħmlu subscribe ħalli ma tinsew xejn minn dak
kollu illi noħorġu tista' tgħid ta' kuljum l-appuntament li jmiss se jkun il-ħadd fid-disa, il-programm Mix Zone ma' Joseph Magri, ma' Karim u ma' Mark Kembri li taraw nhar il-ħamis għall-ewwel mis-season roundups tal-programm Botta u Risposta fejn qed nippreparaw ukoll sorpriża imma issa ma ħanejdilkom xejn. Il-lej tajb il-kulħadd, il-weekend tajb il-kulħadd, nispera li għadha da tgawdu wkoll il-Eurovision minkejja s-soltu pudini kontra Malta, u qabel ma nagħlqu bit-tinistilla fuq il-flor, nerġgħu nfakru lil kulħadd li i kampjoni dell-Italja siamo noi.